Malta u l-Greċja qed jaħdmu jitfit sabiex il-problema tal-immigrazzjoni tiġi indirizzata b'mod serju. Din il-problema hija waħda ta' sigurtà wkoll u Malta u l-Greċja ddiskutew miżuri konkreti li jistgħu jittieħdu sabiex jinstabu soluzzjonijiet. Għaldaqstant il-fenomenu tal-immigrazzjoni fl-Unjoni Ewropea mistenni li jkun diskuss nhar il-ġimgħa filgħodu fl-laqgħa tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea bilan li jinstabu soluzzjonijiet serji u fit-tul. Honesty will be our policy. We're not willing to take our people for a ride. We're not willing to take the migrants for a ride. We're not willing to take the people of Europe for a ride. It-tnejn filgħodu f'Kastilja saret laqgħa bejn il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat u l-Prim Ministru Grieg Antonis Samaras li qablu li din il-problema mhijiex biss tal-pajjiżi li huma fil-fruntiera ta' nofsinhar tal-Ewropa imma responsabilità li għandha tintrefa' mill-Unjoni Ewropea kollha. Dan għaliex l-immigrazzjoni mhijiex biss problema għal pajjiżi li fihom jidħlu l-immigranti, imma anke għall-immigranti nifisom li jsibu ruħhom f'sitwazzjonijiet xejn sbieħ. We also have to consider that this is a problem for everyone who cares about human beings, who abhors the concept of human trafficking. So this cannot be simply a problem for us in the South. It's a problem for every European. Waħda mill-kwistjonijiet li għandhom jiġu diskussi hija politika fejn immigranti li ma jingħatawx l-ażil, jiġifieri li mhumiex f'riskju f'pajjiżhom, jiġu mibgħuta lura. Il-Prim Ministru Grieg qal li traffikar ta' bnedmin hija problema serja li l-Greċja qiegħda taffaċċja ta' kuljum u għandha tiġi indirizzata. Huwa saħaq li huma madwar 10% biss l-immigranti li jmorru l-Greċja minħabba ġlied f'pajjiżhom. Għaldaqstant huwa staqsa x'għandu jsir bid-90% l-oħra u sostna li għandu jkun hemm soluzzjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Malti qal li rridu naraw kemm verament hemm rieda politika sabiex issir differenza. So what we will be gauging, what I will be gauging for one during the meeting is whether there is some true political willingness behind the words of solidarity we have been hearing over the past, especially couple of weeks. Il-Prim Ministru Muscat żied jgħid li għandu jkun hemm ħidma anke mal-pajjiżi minn fejn toriġina din il-problema fosthom il-Libja.